Mela l-ewwel ġi fis-sodda miegħi u qati babas. But and he provided dir Kiana ma Kiana miegħi ħażorrox men. Illi ġenġiltila il-family tree. Merħba, dan huwa Love Island u l-nuħa nipremjaw daqsxejn il-kreattività ta' dawk in-nies kollha illi oġobhom joqogħdu jaraw Love Island u joqogħdu jqabblu l-karattri ta' Ġol Villa ma' karattri tal-cartoons eżempju. Nibdew minn Sean li qabbiltuh ma' Prince Charming. Jixbħu, Ħalli għali skont Kiana iktar jixbaħ dak mhux Chuck Norris hawn il-Texas Walker Texas Ranger dak qalet. Issa, ħanaraw ukoll lill-Edward. Il-Edward qabluh ma' dan. Illi dak jiġi alfa minn Little Rascals. Tiqlem ħada. Di issa ħna ħriġna biha. Ilenia tixbaħ mod eżaġerat lill-mispigi tal-Muppet wara. Xiexlem. U fuq Elenja ħafna mill-kummenti huma pożittivi tajtu kemmi ta' vera u sinċera li fid-dinja tal-Love Island tiftitrari. Illi għamlu wkoll fuq Ilenia. Npoġġewa kif jara Kjon għax taf li ħalla li naqra kbira. Da kif jara Kjon. Ilenja xieġrali? Għet nibki ħabba Kijon. Xamilli. Mela l-ewwel ġi fis-sodda miegħi u qati babas u mbagħad qamu dar l-Awstraljana jamar għali taqbes mir-raġel għal ieħor proprja kangaruna. U hija din logħba wara kollox. Issa għandek xi ħadd hekk qed jogħġbok. Qed nibżaħi illi ħadd ma jridni lili. Ivejja, chill. Għal xiex taħseb li ħadd ma jridek? U ma nafx qed jaħsbuna matura u ħajjiġri li bħal ġejk inkun hemm ġewwa xejn. Jinkbira wisq matura. Eżatt bħal l-imbit, iktar ma jkollu żmien, iktar jitjieb. Jew bħal kartuna ħalib. Xiex? Iktar ma jgħaddi żmien, iktar tiħżina! Għax ma tmurx timtet daqsxejn fuq is-sufan. Ara ma tgħidlix int ukoll biex immur fuq is-sufan għax nibgħatek teħdu kemm għandek. U iktar ma jgerbu l-episodji, iktar qed isiru jafu lil xulxin u iktar qed jiqlielu l-episodji. Id-drama qiegħda tikber. Ftit. Bro. Vera maħruq, bro. Ma xon, rabjat, ħafna rabjat. Għax ma missux għamillijak. Da wara għattin dawru ma kull imkien. I was alright, man, għaxin ma kullħat alright ek. But, and he provided dir Kiana, ma Kiana mija ħazorrox, man. U ma tax kasek, Ma tax kasi, missa it's okay, it's chill, tassa, tkellimna, and it's okay. Ġifiri, laqwa li Kiana mija jtittoqot, that's it. Iva xinti tagħmel, Għaxana fil-villa, in the villa, qed namlu, bro. Għadu, inkejlu ta' xuxin, bro. Kejlu ta' xulxin. Yeah, bro. It-chest, bro. Inkejlu ta' xuxin. ċes, laqqas naf xi ħsibt. U sama, it's chill, it's għaddib ma' xon, mitkellimnija, u għans tkellimnija, it's okay. U li għandi ftit, illi peress li fil-villa il-coupling tijaj ma tanx ġobni, għet nsib momenti fej, għet noqt neda wahdi. Edward, behave, ejja. ċaġara li ma nistax nifhem fuq dan Love Island huwa l-fatt illi meta jkunu ħarġin fil-għaxija tarhom ilestu rġiel u nisa u kulħadd titija u jimblow jew jagħmel il-makeup u mbagħad Alla jbieret joħorġu kollha f'daqqa mill-bieb. Issa jien inni 16 sena mal-mara tiegħi sewwa, naħlifilkom li qatt u qatt ma ħriġna mill-bieb f'daqqa x'dejjem irid noqgħod nistennija tlesti. Guys! Saħalli messaġġ. Jaġbuha ftehim. Kull darba qed messaġġ. Parteċipanti tal-Love Island. Tal-villa tagħna. Uħorġu fil-bitħa. Għalli fil-bitħa, mux fil-fire pit. Fil-bitħa. Naf, sa nagħmlu l-lom barbitlu. Għaliex għandna logħba. Yes, għandhom logħba. Hashtag Alla jabba ta' tajba, hashtag attenti. Ġifieri nista' se nara xi ħaġa u rrid naqta' minn minnkom għamel dil-biċċa xogħol? Iva, isma' dal-lob tal-Love Island tan-nek ta' mhux jien nifintaħ. Veru. Mela, ħanibdew bl-ewwel waħda jien fis-seks annimal. Mhux ir-raġġo naħseb, ir-raġġo.
Jien. Ma. Tara, għandi mal-missuf tarfu. It-tini wahda, ħana raw. Darba mort ma siġra. Mux il-vini, naħseb il-vini. Il-vini! Le, ta' jen vera ma narax, ma persa ġraw mara nindumna. Faridna. Oh, fas. Mela jen kon noħroġ ma wahda, ma xabba, tajjeb. U bat ħriġt la momma. L-omma ħriġt la momma, ma skoprejċ li għanda l-buzna naħajja u kol u tajtiela u kol. Allura, technically, jieġi illi ġenġil tila il-family tree. Tijom fazi, għaxek kiridu. Guys, għandi messaġġ, guys! Morru mal-pool għax in-nies ivvutaw u xi ħadd minnkom illum huma vulnerabbli. #vulnerabli, #Love Island. Tlaqna mal-pool! Tlaqna, guys, tlaqna! U l-persuna li se tħalli l-villa i? U mux ħanajdulkom il-lum ħantertuqurkom qalbkom, tkunu tafu aktar għada. Infakrukom fuq Stradaljar jagħmlu like, subscribe, share għamlu li tridu u fis-seba kunu magħna. Issa l-lum li ħanamlu biex nrebħukom rigal tajjeb, tridu tippruvaw taqtaw minn ħajħorox minn ġo l-villa. Issek, taqtaw, intukom rigal. Kulħadd. Ninjaqta l-ewwel, ma għandna għalla Love Island.